Dajsa waħda biss b'106 immigranti irregolari abbord. Daqshekk waslu pajjiżna s-sena li għaddiet, b'kuntrast ma' snin preċedenti. Dan skont tarif ippubblikat fil-Jum Dinji għar-Refuġjati. L-2008 tibqa' mniżla bħala l-aktar sena li matula waslu migranti irregolari fi 13-il sena. F'dik is-sena waslu 84 dajsa, b'2775 persuna abbord. L-ammont li wasal is-sena li għaddiet bil-baħar ifisser tnaqqis ta' 81.4% fuq is-sena ta' qabel. Minn dawn ma' 99% kienu Afrikani, primarjament mill-Mali u Senegal. Dan kollu jirriżulta mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Minkejja li naqsu l-waslit bid-dajjes, l-Uffiċċju tal-Kummissarju għar-Refuġjati irċieva 1844 applikazzjoni għal protezzjoni internazzjonali fl-2015. Madwar nofshom kienu applikazzjonijiet ta' irġiel ta' bejn 18 u l-34 sena. Il-maġġoranza kienu Afrikani, primarjament Libjani. Perċentaġġ sinifikanti ieħor kienu Sirjani. Fl-istess sena 1491 applikazzjoni kienu proċessati. Minn dawn, kważi 84% ingħataw protezzjoni, filwaqt li oħrajn ġew rifjutati. Kien hemm tnaqqis ta' kważi 30% fl-ammont ta' persuni li jgħixu f'ċentri miftuħa u istituzzjonijiet simili. Kważi 75% ta' dawk jgħixu f'istituzzjonijiet kienu jgħixu ħal-far u ma' 18% oħra il-marsa. Il-maġġoranza kienu rġiel. 577 persuna kienet tgħix illegalment f'Malta fl-2015, tnaqqis ta' madwar 42% fuq is-sena qabel.